l-20 sena tal-ikirix minn april fuq 1. Wara xur ta' preparamenti fil-palazz tal-Grammastru fil-Belt Valletta uffiċjalment inada bidu għal-Malta art. Dan il-Biennale li sejku mekka tal-kultura u l-arti f'pajzna u l-ewel wieħed ta' xurta ta' tijaw f'pajzna se jara l-bidu uffiċjali tijaw għada u jibqa se sal l 30 ta' miju. Dal akbar avveniment tal-arti f'pajzna se jara s ta' diversi artisti, mux biss minn diversi pajjiż madwar id-dinja, izdaw kol se pjattaforma lill artisti lokali. Bekk ta' diversi artisti se faktar 20 sit kulturali madwar Malta għawdex. bil-muża li huwa l-Mużew Nazzjonali tal-Arti se jkun il-Padiljun Nazzjonali. It-tema għal dan il-Biennale bħara Imsaġar ta' Zebbuċ se titratta wkoll erba' temi partikolari permezz tal-arti. Fil-fatt il-patrun ta' dan l-avveniment huwa il president tal repubblika Malti George Vella. F'indirizz di għamil il-Prim Ministru Roberta Bela saħaq dwar kif dan il-Biennale qed isir reġjoni u huwa dar naturali tal-artisti. U star li huwa gburi li dan l-avveniment f'pajzna saħan sitra taħt il-patronaċ tal-UNESCO u għalenka kollha l-importanza tal-arti fil-waqt li tkellem dwar l-investiment li sar fuq l-arti u l-kultura anke permezz ta' diversi proġetti għalix il-gvern jemmen fil-importanza tal-kultura f’pajżna. F'daw l-ħar 3 snin investejna li l-in min 60 miljon euro. Investiment li sen komplu nsaħħuħ biex f'pajjiżna nagħmlu wkoll Heritage Park Nazzjonali fl-inħawi ta' Ardalam. Il-Prem-Ministru semma kif is-sena li għaddiet kienet sena rekord fin numru ta' viżitaturi fis siti ta' Heritage Malta li tħaresu ta' ministra siti storiċi u kulturali madwar il-pajis. Is-sena li għaddiet kienet sena rekord fin numru ta' viżitaturi fis siti ta' Heritage Malta li tħares minnaħa taħħabħa l-Aġenzija, tħares ta' ministra is siti storiċi u kulturali illi għanna madwar il-pajis. Il-numru ta' viżitaturi saħan sitra għabess dak illi reġistrajna fi snin ta' qabel il-pandemija. Da' sekk u saħtu l-interess fil-patrimonju kulturali tħana. Prezenti kienemmu ukoll il-Ministru għal-Wirt Nazjonali l-Arti u l-Gvern Lokali u Imbornici, il-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kutajar u d-Direttura tiskuta dan il-Biennale Sofija Baldi Pigi li l-kolla d l-interventi ta'ħom. Dan il-Festival Internazjonali tal-Arti u għomistenni li jattira lejn pajizna il-Ufta Persuni. Il-Malta Biennale t'kun organizzat minn Heritage Malta per mezz ta' muza, kollaborazzjoni mal-Kunsil Nazjonali tal-Arti u diversi entitajiet.